Meta żagħżugħ joħroġ mill-iskola u ma jkollux post tax-xogħol, irridu noffru t-taħriġ jew inkella x-xogħol fejn jaħdem. Dik hija l-garanzija li qed issa tiġi miftuħa fuq livell Ewropew. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qed ikun intervistat minn grupp ta' ġurnalisti Maltin preżenti għas-summit ta' jumejn li għaddej bħalissa fi Brussell. U għazit jgħid li dan huwa prinċipju li qed jitħaddem il-Gvern Malti permezz tal-iskema Jobs Plus li ġiet imnedija ftit ta' xurilu. Skema li hemm kunsens dwarha fost l-imsieħba soċjali f'pajjiżna. Fil-fatt fil-budget li ġej ser ikunu qed jiġu allokati fondi għal din il-garanzija ta' xogħol jew taħriġ għaż-żgħażagħ. F'pajjiżna nsibu r-rata ta' 14% taż-żgħażagħ mingħajr xogħol u gvern ġdid ser ikun qed jissussidja fondi sabiex dan in-numru li minkejja li kkumparat ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea huwa baxx xorta għandu jitnaqqas. B'hekk il-gvern ser jara li l-fondi jkunu dedikati għal din it-tip ta' inizjattiva. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li huwa ta' importanza kbira li tidħol ukoll opportunità u l-għażla li mhux biss li tħajjar lil kumpaniji sabiex jimpjegaw iż-żgħażagħ, iżda insista fuq il-ħtieġa li nħeġġu liż-żgħażagħ biex jiftħu kumpaniji għal rashom. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-pensjonijiet li hija waħda fost il-lista ta' rakkomandazzjonijiet speċifiċi imħejjija mill-Kunsill Ewropew għal Malta, il-Prim Ministru saħaq li l-politika tal-Gvern hija li ma tiżdidx il-pensjoni. Qal li hemm referenza ċara għal skema ta' private pensions u l-Gvern ser jara li jidħlu inċentivi malajr kemm jista' jkun sabiex iħeġġu din l-iskema. Punt ieħor kruċjali imsemmi fir-rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżna huwa li ma jissemmix il-qasam tas-saħħa in ġenerali imma hemm referenza diretta għan nuqqasijiet eżistenti fil-qasam tal-kura tas-saħħa primarja. Dwar dan il-Prim Ministru saħaq li dan għandu jkun indirizzat għaliex minħabba nuqqasijiet fil-qasam tal-kura primarja kulħadd qed jispiċċa immur l-isptar. U għasemma wkoll kif hemm rikonoxximent dwar il-progress li qed isir fil-qasam tal-enerġija u stqar li qed iħeġġuna sabiex inkomplu il-link ma' sqallija u jirrikonoxxu r-rwol ċentrali li għandu l-qasam ta' tmexxija dan il-Gvern. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq ukoll il-Kummissjoni Ewropea mmarkat għall-ewwel darba l-kwistjoni tad-dewmien fil-qasam tal-qrati bħala problema li qed iżomm lura tkabbir ekonomiku fil-pajjiż. Saħaq fuq il-bżonn li nagħmlu xi ħaġa dwar dan fil-fatt stqar li bħalissa l-Gvern qed jistenna r-rapport dwar ir-riforma tal-ġustizzja li mistenni jkun ippubblikat fix-xhur li ġejjin. Joseph Muscat qal li s-sistema fih dan il-ġustizzja trid tinbidel u għalkemm it-tibdiliet mhux ser jogħġbu lil kulħadd jekk l-affarijiet jibqgħu kif inhuma il-problemi ser jikbru u mhux jiċkienu. Huwa għalaq billi qal li hemm ċertu figuri ta' produttività ta' ċertu ġudikanti li mhumiex aċċettabbli u l-Gvern irid imexxi billi jibgħat eżempju.